Il-Prim Ministru Muscat iddeskriva bħala serji ħafna dettalji li ħarġu s-sibt filgħodu brabta mal-iskandlu ta' Għawdex. Il-Prim Ministru kien qed jitkellem f'ħal Kirkop, ftit tal-ħin wara li sar magħruf li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista iltaqa' mal-whistleblower fl-iskandlu ta' Għawdex. Qal li l-istqarrija li għamel Said li fiha ammetta li anke l-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ma' dan il-whistleblower tqajjem ukoll numru ta' mistoqsijiet. Hija stqarrija gravissima. L-ewwel nett tajjeb melissa lil kap tal-Oppożizzjoni li jiddelitta tant bit-trasparenza jgħidilna meta ltaqa' mal-whistleblower. Ilu jiem, ġimgħat, xhur, snin li ltaqa' miegħu. It-tieni nett, jekk kien jaf bil-każ ta' Giovanna De Bono jiem, ġimgħat, xhur jew snin ilu. Għax ma marx għand il-Kummissarju tal-Pulizija hu. Għax ma marx għand il-Kummissarju tal-Pulizija hu. Il-Prim Ministru żied jgħid li wieħed issa jistenna spjegazzjonijiet ċari mill-Kap Nazzjonalista u s-Segretarju Ġenerali tal-istess partit. U għalhekk ħbib tiegħi jien ngħid li dikjarazzjoni tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista li implika lilu nnifsu u implika lil kap tal-Oppożizzjoni, implikom f'każ bħal dan għandha bżonn skrutinju sħiħ u għandhom bżonn joħorġu jgħidu ċaru tont x'għamlu, x'ma'għmlu, x'kienu jafu, x'ma kinux jafu. L-attività politika saret ftit minuti wara li fi Smart City tħabbar l-investiment ta' 100 miljun euro li s-settur privat se jagħmel fil-qasam tas-saħħa. Muscat qal li dan juri biċ-ċar li fuq livell internazzjonali hemm realizzazzjoni li pajjiżna qabad ritmu tajjeb biex isir ċentru ta' eċċellenza fil-qasam mediku. Spjega li biex dan iseħħ hemm bżonn ta' iżjed persuni Maltin speċjalizzati fis-saħħa. Għalhekk b'sinerġija mal-Ministeri konċernati se ssir ħidma biex iżjed studenti jitħajru jibnu l-karriera tagħhom fil-qasam tal-mediċina. Dan anke għaliex il-Prim Ministru jemmen li l-investimenti mħabbra riċentement mhumiex tal-aħħar. U fis-snin li ġejjin għandna bżonn u ħanimbarkaw fuq pjan medium term fejn l-edukazzjoni tan-nurses tat-tobba inħajru aktar nies jidħlu għal dawn l-oqsma biex meta ħajkomplu jiġu iktar. Jien ċert li dawn li ħabbar nissa mhumiex l-uniċi li ġejjin, ħajjiġu iktar.